Sabiex għaddew l-emendi fil-liġi tal-IVF fil-Parlament nhar l-Erbgħa li għadda kien kruċjali il-proċess li jsir fi stadju ta' kumitat. One News tkellem mad-deputat Michael Farrugia li huwa iċ-chairman tal-Kumitat Parlamentari għal kunsiderazzjoni tal-abbozzi fejn qal kif huwa qed jibdel il-mod ta' kif jimxi dan il-kumitat. Michael Farrugia qal li mhux se jkun chairperson passiv u se jaħdem biex ikun hemm qbil bejn żewġ partiti fuq affarijiet li dwarhom ikun hemm nuqqas ta' qbil. Fil-kas tal-abbozz tal-liġi tal-IVF għamilt 5 ijiem nitkellem mal-kellimi prinċipali tal-Partit Nazzjonalista, tkellimt ukoll mal-Deputat Prim Ministru li huwa l-Ministru responsabbli mis-saħħa biex nipprova kemm jista' jkun l-emendi irresquhom lejn xulxin. U vera l-aħħar minuta kienet resqet emenda illi medikament ma kienx tagħmel sens u fl-aħħar l-oppożizzjoni realizzat u fil-fatt neħħiet dik l-emenda. Hawnhekk Michael Farrugia kienet jitkellem dwar meta fil-Kumitat Parlamentari li kienet jiddiskuti l-IVF l-Oppożizzjoni Nazzjonalista resqet emenda ta' malaj biex tipprova tieħu l-liġi lura u mhux il-quddiem. Id-Deputat Farrugia qal ukoll kif il-Kumitat qed jagħti opportunità lil laqdiet mhux governattivi hekk kif fil-bidu ta' kull kumitat dawn jistgħu jgħaddu l-opinjoni tagħhom dwar dik il-liġi li tkun qed tiġi diskussa. F'din il-leġislatura ġdida minn taħt dan il-kumitat għaddew minn taħtu il-liġijiet tal-IVF u dik tal-femiċidju. Farrugia spjega ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet kif dan il-Kumitat Parlamentari konkludi il-liġi li finalment mur għal vot quddiem il-plenarja tal-Parlament u jekk din tkun approvata tidħol fis-seħħ u jibdew igawdu minnha il-Maltin u l-Awġin. Fi stadju ta' kumitat ikun hemm id-deċiżjonijiet aħħarin tal-liġi kif attwalment sa tkun maġuna fl-aħħar u titressaq għall-approvazzjoni jekk ngħidulu it-tielet qari fil-Parlament qabel tiġi titressaq lill-President, tiġi firmata mill-President u hemmhekk allura dak l-abbozz liġi isir liġi attwali.